Bħalma ta' qabilna investew bil-kbir biex jibnu l-ewwel tankijiet tal-ilma li kienu l-aqwa u l-akbar fid-dinja minkejja kull sfida, aħna rridu nagħmlu l-istess. Għal dan il-Kummissarju tal-Films Johan Grek permezz ta' kollegament fuq il-programm Papers Kien Fuq One, brabta ma' tisħieħ fl-infrastruttura li huwa mistenni f'dan il-qasam, fost l-oħrajn permezz ta' soundstage li ħalli riżultati akbar. Għadna ngawdu mill-frott li ħallewna ta' qabilna. U dak li rridu nerġgħu nagħmlu, we want to repeat history. Mhux li nibnu soundstage biex nikkompetu ma' pajjiżi oħra biex ta' parsi nkunu qed nikkompetu, imma rridu nibnu soundstage li jħalli riżultati kbar. Li huwa uniku, ħajkun uniku fid-dinja, uniku il għaliex il-pożizzjoni li fejn ħajinbena huwa qrib wieħed mit-tankijiet tal-ilma eżistenti li għandna u rridu nibnu tanki ieħor ġo fih ħalli bekk verament nkunu qed nikkompetu fil-markets tagħna. Il-Kummissarju Grek qal li fil-waqt li pajjiżna diġà jattira swieq Amerikani, Ingliżi, Ewropej, Kanadiżi u Awstraljani, issa jrid jattira swieq oħra bi produzzjonijiet aktar high-end. Għal kif kemm in-numri tal-Kummissjoni u anke l-audits juru li aktar kemm produzzjonijiet kbar jutilizzaw il-faċilitajiet ta' pajjiżna, aktar nies igawdu. Fatt ċar li meta aħna nattiraw produzzjonijiet kbar bħal Gladiator, l-ekonomija tagħna tikber aktar nies igawdu mill-industria tal-films u Malta tikkonsolida l-pożizzjoni tagħha fid-dinja. Ivi aħna llum nattiraw budgets ta' il-fuq minn 4 miljuni, dak għalina llum saru medium budgets u b'dan li ħankomplu ninvestu bl-infrastruttura li rridu nkomplu ninvestu bekk inkunu qed naslu għal punt ieħor tal-istrateġija tagħna biex nattiraw produzzjonijiet kbar, budgets kbar, biex bekk naraw aktar nies ħaddiema fil-films jaħdmu. Għal kif minn barra l-investiment li qed jagħmel il-Gvern issa jrid ukoll is-sem tal-privat sabiex pajjiżna jkun kompetittiv u jsaħħaħ il-prodott tiegħu. Saħaq ukoll li tħabbar programm ieħor ta' fond ta' 2 miljun euro fi scholarships f'investiment fil-ħaddiema sabiex dawn ikomplu javvanzaw fl-opportunitajiet f'dipartimenti varji. Il-Kummissarju għall-Films STEM jgħid kif taħt l-amministrazzjoni tiegħu inħadmu madwar 120 produzzjoni. Dan ifisser li matul dan il-perjodu l-ħaddiema ħadmu fuq madwar 22 film. B'dan iġib aktar responsabilità kemm lejhom kif ukoll għal dawk li jridu jaħdmu fil-films.